irrim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, Ġeremija qal: Ma nismax ħlif taqsis il-kotra, biża madwar kollu. Ixluh, ixluh. Jgħidu saħansitra ħbibi kollha, ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu minejn jitqarraq u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini. Għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru, ma jagħmlu xejn, jitħawdu bisħieħ għax isibhom ma jseħħx. Għajb għalihom li ma jintesa qatt. Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwien u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minit il-ħżiena. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni Alla, minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa għal darek fnietni. It-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi fil-kobor ta' tjubitek weġibni Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek weġibni mulej għax mill-aħjar tjubitek tur lejja fil-kobor ta' ħlina tiegħek. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu, ifaħħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni Alla. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dinbu. Kienet għadha ma waslitx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma dnub ma kienx magħdud, la darba liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mewt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma qgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz tal-ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla u d-don mod bil-grazzja ta' bniedem wieħed li Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Alleluja, alleluja, l-Ispirtu tal-verità jixet għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tixtu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: La tibżgħux mill-bnedmin għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'idnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar tal-bejt mhux bħabba jinbigħu u b'dankollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr irrieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu hu magħdud. Mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna għasafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem il-missier li hu fis-smewwiet, iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Din il-ġimgħa erġajna lura għaż-żmien ta' matul is-sena. Fil-qudiesa tistgħu taraw li s-saċerdot reġa' qed jilbes il-kulur aħdar. L-aħdar hu l-kulur tal-ħajja u x-xtiel u t-tkabbir, u allura dan hu żmien li fih nikbru fil-biberija mal-mulej. L-ewwel qari tal-lum hu meħud mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ġeremija kien profeta kbir, imma n-nies ma tantx kienet niżlu. In-nies ma riditx tisma' x'kellu x'jgħidilha Alla permezz ta' Ġeremija. Imma mqar meta Ġeremija sab ruħu fl-inkwiet u qal: Il-mulej miegħi, faħru lill-mulej għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minit il-ħżiena. Meta l-mulej huwa miegħek, xorta ħajibqgħu il-problemi, imma qatt ma int se tkun waħdek jew mingħajr għajnuna. Għalhekk
Fil-Vanġelu Ġesu jgħidilna la tibżgħux mill-bnedmin, jgħidu x'jgħidu u jagħmlu x'jagħmlu. Permezz ta' Ġesu aħna marbutin ma' Alla. Jaf ikun hemm min waġġalna s-sentimenti tagħna jew ġisimna, imma ma jistgħux jifirdu lil ruħna minn ma' Alla. Alla jħobbok u int l-unika persuna li tista' tgħid iva jew le għal imħabbtu. Ġesu jgħidilna li ħaġa waħda hemm minn xiex nibżgħu, dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Xi jfisser dan? Ġesu kien qed jitkellem fuq miżbla li kien hemm qrib Ġerusalemm. Ġesu juża din iġbija biex jitkellem dwar l-infern li hu post ikraħ biex tkun fih. L-infern u l-ar post għax huwa l-post fejn Alla mhuwiex qiegħed. Din il-firda minn ma' Alla teqret kemm il-ġisem u kemm ir-ruħ tagħna. Il-firda isseħ meta aħna nixħdu lil Ġesu. Dan hu li jrid ifisser meta jgħid li min jiġħad lilu quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missier li hu fis-smewwiet. Mela m'għandniex għax nibżgħu dwar xi jaħsbu fuqna l-oħrajn, li jiswa biss hu x'jaħseb Alla u xejn iżjed ma jiswa daqshekk. Meta nħossuna mweġġejn, nistgħu nħossuna aħjar għax xorta għadna maħbubin. Meta ġisimna jweġġa', normalment ifiq. Meta xi ħadd jieħdilna xi ħaġa li jitana, Alla jaf. Anke meta jidher li donnu xejn ma jista' jkun kif kien qabel, Alla huwa magħna. Nintlew bil-kuraġġ meta nintebħu li aħna ħielsa li nażlu iva ta' kuljum. Nistgħu nibqgħu għaddejjin bl-għajnuna ta' Alla u meta naslu l-ġenna, Alla jilqana d-dar għax hu sa minn dejjem kien qed iżommna f'ħoġru. This Maltese translation was produced in collaboration with the church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!